Nilqgħuk lura fil-knejjes għall-Quddiesa. Qabel tidħol fil-Knisja ilbes maskra jew visor u żomm dejjem id-distanza soċjali. Kif tidħol ser titteħidlek it-temperatura. Persuni b'temperatura għolja jew b'sintomi ta' influwenza ma jitħallewx jidħlu. Nadda f'idejk bis-sanitizer u sib post kif indikat mill-ushers jew kif indikat mis-sinjali fuq il-bankijiet. Jistgħu ipoġġu fejn xulxin biss dawk il-persuni li jgħixu fl-istess dar. Matul il-Quddiesa għandu jiġi evitat kull kuntatt fiżiku, inkluż waqt logħti tal-paċi. Qatt qarbin, ibqa' f'postok. Is-saċerdot wara li juri l-Ewkaristija minn fuq l-artal ser jiġi qarbnek u fil-post fejn tinsab int. Oħroġ idejk biex tirċievi l-Ewkaristija. Neħħi l-maskra u tqarben. U eżatt wara erġa' lbisha. Il-visor hija iktar prattika tqarbin. Fit-tmiem il-Quddiesa oħroġ mill-Knisja b'mod ordnat, żomm dejjem id-distanza soċjali u evita li jinġamaw gruppi ta' nies. Grazzi tal-kooperazzjoni.